Nażel li ma weġibx, hekk irrisponda l-mistoqsijiet kważi kollha li sarulu Adrian Agius fl-istqarrija li ħaddepo brabta mal-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkhope. Il-mistoqsijiet kienu marbuta ma' dak li kien żvela Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu. Fosthom jekk kienxu li tal-indirizz tal-vittma li tliet akkużati għala kien siefer dak nhar tal-qtil u jekk kienxu li ħallas għad-dajsa Maja ta' George DeGiorgio bħala parti mill-ftehim mal-qtil ta' Carmel Kirkhope. Instemet ukoll l-istqarrija ta' Jamie Vella illi qal li ilu jisma' bl-allegazzjonijiet fuq il-mezzi tax-xandir. Iżda qal bil-sinu kulħadd jista' jgħid li jrid u mill-kliem għall-fatti hemm baħar jikkumbatti. Mistoqsi jekk jafx lil Vince Muscat, Jamie qal li jafu u li huwa frodist mill-kbar. Huwa kkonferma wkoll li jaf li tliet akkużati l-oħra. Vella beda jwieġeb għal kull mistoqsija tal-bidu fosthom dwar fejn joqgħod u l-karozzi li għandu. Iżda l-mistoqsijiet li segwew fosthom jekk kienxu li ġab il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia, jekk kienxu li urihom kif taħdem, jew jekk qatt kellu xi jgħid mal-Koħħu, Jamie ma weġibx. Wara saru qatt ta' domandi lill-assistent kummissarju Keith Arnaud, fosthom fuq set ta' dokumenti minn Google Maps li fuqhom kien hemm immarkat fejn kienu l-kameras tas-sigurtà li sar l-istħarriġ fuqhom. Fil-kontro eżami li sar lil Arnaud huwa qal li l-ewwel darba li Vince Muscat semmilu l-każ ta' Carmel Kirkhope kien fl-2018. Qal li l-intenzjoni tiegħu kienet li jieħu l-proklama u minkejja li kien hemm xi inkonsistenzi fil-verżjonijiet li ta' l-istorja dejjem baqgħet l-istess.